Il-ġurnalist għandu jkun ir-raba pilastru tad-demokrazija. Dan kien l-appell li ħareġ mill-panel ta' diskussjoni imtella minn Occupy Justice, Repubblika u ManuelDelia.com bl-isem il-protezzjoni tal-ġurnalisti wara Defni. Waqt din id-diskussjoni pubblika, il-panel mamul minn Kristina Ketkuti, id-deputat nazzjonalista Therese Komodini Kakija u Andrew Borg Cardona iddiskuta diversi ostakli li qed jiffaċċjaw ta' kuljum il-ġurnalisti Maltin, kif ukoll il-perikli għal ħajjet il-ġurnalisti. Therese Komodini Kakija qalet li l-ġurnalisti mhux protezzjoni għandhom bżonn iżda ambjent soċjali aħjar fejn ikunu jistgħu jagħmlu d-dmir tagħhom mingħajr xkiel, kemm mill-Gvern Malti kif ukoll minn midja oħrajn li qed ikunu użati mill-Gvern biex jiżvijaw lill-poplu u jiskreditaw lill-kollegi tagħhom fuq ordni mill-Gvern. Min-naħa tiegħu Andrew Borg Cardona kompla fuq il-punt tad-deputat nazzjonalista billi qal li minn barra li jkun hawn ambjent soċjali aħjar għall-ġurnalisti, il-poplu għandu bżonn jitgħallem jevalwa u jiġġudika hu nnifsu jekk l-informazzjoni li qed tkun mogħtija minn ċerti sorsi hijiex korretta jew sempliċement hix intenzjonata li tħawat lill-poplu. Kristina Ketkuti iddikjarat li hu sempliċement inaċċettabbli li l-Gvern għadu ma ħa l-ebda passi biex joffri s-sigurtà u jipproteġi lill-ġurnalisti, speċjalment wara l-assassinju ta' Defni Caruana Galizia. Ketkuti komplit li l-uniku mod li s-sitwazzjoni tista' issir aħjar illi jinrawmu l-tfal tagħna minn eta żgħira biex jikkritikaw u jevalwaw id-diversi ideat li qed jingħataw. Ħalli fil-futur ikunu informati biżżejjed ħalli jevalwaw l-informazzjoni mogħtija lilhom.